Id-dinja kollha tinsab fluttu wara li kmieni filgħodu tħabbret il-mewt tal-kap tal-Knisja Kattolika kien il-Kardinal Kevin Farrell li kkonferma l-mewt tal-Papa Franġisku fejn stqarr li kien qed jagħti din l-aħbar b'dulur kbir. Il-Vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre. Il-Papa miet fis-7:05 ta' filgħodu u kellu 88 sena. L-aħbar tal-mewt tiegħu waslet eżatt l-għada tal-festa tal-Għid il-Kbir meta sal-ħadd stess il-Kap tal-Knisja Kattolika kien preżenti fi Pjazza San Pietru. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Il-Papa li daħal fit-tmexxija tal-Knisja 12 sena ilu kien iddaħħal l-isptar fl-14 ta' frar li għadda minħabba problemi respiratorji u kien ġie rilaxxat mill-isptar Ġemelli fi-23 ta' Marzu u ħafna ttamaw li se jibda jirkupra bil-mod il-mod iżda bħasda għal-bosta u ħalla din id-dinja kmieni tnejn filgħodu. F'messaġġ qasir il-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono qalet illi l-Papa Franġisku jibqa' mfakkar għall-umiltà tiegħu, l-attenzjoni partikolari li ta' matul it-terminu tiegħu għal foqra u l-emarġinati kif ukoll il-ħidma kontinwa għal paċi u l-konċiljazzjoni bejn il-popli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg stqarr illi l-erf, l-umanità profonda u l-imħabba tal-Papa messew il-qlub ta' bosta, inkluż tagħna l-Maltin. Irnexxielu jwassal messaġġ kbir ta' mħabba mhux biss lill-Kattoliċi imma lid-dinja kollha. Għalhekk dan huwa żmien diffiċli bla dubju għall-Knisja Kattolika, żmien diffiċli wkoll għad-dinja kollha li tilfet raj illi ta' ħafna raj illi għallem ħafna imma wkoll tagħna kemm huwa importanti l-imħabba lejn il-persuna. Dan fil-waqt li l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola insistiet li d-dinja tilfet raġel li bil-kompassjoni l-imħabba u l-kuraġġ tiegħu kien jippersonifika it-tama. Intant l-Arċisqof Charles Scicluna stqarr li l-Papa għandna nibqgħu niftakruh bħala l-missjonarju kbir tal-ħniena tal-Mulej għax il-passjoni tiegħu dejjem kienet illi jkun viċin dawk illi għandhom bżonn il-ħniena ta' Alla. Intqal ukoll illi sal-funeral tal-Papa il-Knies kollha f'Malta se jdoqqu l-qniepem b'tistima u ringrazzjament tas-servizz li Bergoglio ta' lill-Kristu, lill-Knisja Kattolika u lill-umanità kollha. Mit-tlieta se jkun hemm ukoll ktieb ta' kondoljanzi fin-Nunzjatura Apostolika għal Malta f'Tal Virtù fir-Rabat.